Fl-isem tal-Mistieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jeżisa mill-bidu tar-Randan imqaddis aħna ħejjejna l-qlub tagħna b'mejjel tandiema u mħabba. Illum inġbarna hawn flimkien biex mal-Knisja kollha nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Misteru tal-Ħadd tal-Mulej. Jifier il-Misteru tal-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu u tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Kien għalhekk li Ġesu daħal Ġerusalemm biex itemm dan il-misteru. Għalhekk fidi sħiħa u b'qalbna kollha inġeddu t-tifkira ta' din id-daħla għas-salvazzjoni tagħna. Nimxu wara l-Mulej biex għall-grazzja ta' Alla nissieħbu ma' Kristu fit-tbatija u s-salib tiegħu. Ħajkollna wkoll semm miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-barka tiegħek qaddes dawn il-friħaj biex aħna li se nimxu ferħana wara Kristu Sultan iseħħilna naslu f'Ġerusalemm ta' dejjem bis-saħħa tiegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej kun fommu biex għalli xandar kif tixraħ l-Evanġelju mqaddes tiegħu fl-isem tal-Mistieru tal-Ispiritu Santu. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qabad it-triq u beda tiela lejn Ġerusalemm, miexi quddiem l-oħrajn. U meta wasal qrib Betfaġe u Betanja, dejn l-olja li jgħidula taż-Żebbuġ, bagħat tnejn mid-dixxipli tiegħu u qalilhom: morru fir-raħal ta' Biswitna, kif taslu, issibu felu marbut li ħadd qatt għadu ma rikeb fuqu. Ħolluh u ġibuh. Jekk xi ħadd jistaqsikom għalfejn qegħdin tħolluh, għidulu hekk: il-Mulej għandu bżonnu. Dawk li kienu mibawta marru u sabu kollox kif kien qalilhom. Huma u jħollu l-felu, is-sidin tiegħu qalulhom: għalfejn qegħdin tħollu l-felu. Huma wieġbu għax il-Mulej jeħtieġu. Imbagħad ġiebu l-felu lil Ġesu, qiegħdu l-imnatar tagħhom fuq il-felu u rikbu lil Ġesu fuqu. U għaddej firxu l-imnatar tagħhom fit-triq. Xejn imbagħad kien qorob lejn in-niżla tal-olja taż-Żebbuġ, il-kotra kollha tad-dixxipli bdiet tfaħħar lil Alla bajjat ta' ferħ u bleħenoli għall-ġubijiet kollha li kienu raw u bdew jgħidulu: imbierek is-Sultan li ġej f'isem il-Mulej, slim fis-sema u glorja fl-ola ta' smewwiet. Xi wħud mill-Fariżej li kienu qalb il-folla qalulu: Mgħallem, ċanfarhom lid-dixxipli tiegħek.
Iżda hu weġibhom u qalilhom ngħidilkom li jekk jisktu huma jgħajjat il-ġebel. Il-kelma tal-Mulej. Ħuti eżis nimxu bis-sliem u ngħidu bil-ferħ lil Ġesu kif darba għamlet il-kotra tal-Lut.
Romsi. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int lilna l-bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà. Meta rid li s-Salvatur tagħna isir bniedem bħalna u jieħu l-mewt tas-salib. Fil-ħina tiegħek atina li s-sabar tiegħu ikun ta' tagħlim għalina u li jstoqilna nissieħbu miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Sid il-Mulej tan il-sin ta' wieħed jitgħallem biex naraf nejn lill-għajjim b'xi kelma. Ta' kull filgħodu qajjim li l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-Mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbistx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfu lil ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajir u l-bżieq. Sid il-Mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaċ, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix mniex nistħi. Il-kelma tal-Mulej. Daw kolla li jarawni jitqu bija, jajbuni ħarku rasom u jgħidu. Fidejn il-Mulej intelaħa jeħilsu, ħaj salvaħu għax bih jitaġla. Flimkien? Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex ara l-klib daru miegħi, ġema ta' nies żina atrossi, tabu l-idejja u riġlejja, nista' nottadmi kollu. Flimkien? Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex Wejġi jasmu bejnietom, għall-libsa tiegħi jaqtaw ix-xorti. Immint Mulejla titbeħiġ, għajnuna tiegħi fit-texenni. Flimkien? Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex inxandar ismek lil-ħuti, f'nofs il-ġeman farek. Faħru l-Mulej intom li għandkom il-bisa tiegħu, sebħu intom il-kollu li ġakob.
ibżgħu minnhom intom il-koll niesel ta' Iżrael. Flimkien. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Ġesu Kristu li jgħat li kellu n-natura ta' Alla ma qatx fit-tex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa natura tal-sir. Sar jiġbaħ lil bniedem u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sa smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għarkub tiegħhom u kull ilsien jistqar Ġesu Kristu u l-Mulej għall glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-Mulej. Inqumu bil-wieqfa. Flimkien, gloria u tifil, gloria u tifil, gloria u tifil lilek Kristu. Minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sa smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Flimkien. Gloria u tifil, gloria u tifil, gloria u tifil lilek Kristu. Il-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Luqa. Meta sar il-ħin, Ġesu qgħad fuq il-mejda flimkien mal-Apostli u qalilhom: Kelli xewqa kbira nagħmel din l-ikla tal-għajt magħkom qabel ma nbati. Għaliex ngħidilkom din l-ikla m'iniex se nagħmilha iżjed sa ma tkun seħħet għal kollox fis-saltna tal-Alla. U qabad il-kalċi, ratt il-ħajr u qal: Ħudu dan il-kalċi waqsmuh bejnietkom, għaliex ngħidilkom minn issa l-qudiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa ma tiġi s-saltna tal-Alla. Imbagħad ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasmu newwilulhom u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi u qal: Dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid b'demmi, id-demm li jixxerret għalikom. Imma araw, dak li se jittradini qiegħed miegħi fuq il-mejda, għax tassew li bin il-bniedem imur kif hemm maqtuħ,
imma ħażin għalih dak il-bniedem li jitradih. Huma għalhekk bdew jistaqsu lil xulxin min minnhom kien ser jagħmel dan. Inqalet ukoll kwistjoni bejniethom dwar min minnhom kellu jinżamm bħala l-akbar wieħed. Imma qalilhom: Fost il-pagani, is-slaten jaħkmu fuq in-nies u dawk li jħaddmu s-seta fuqhom isejħulhom benefatturi. Imma mhux hekk, imma l-akbar fostkom għandu jġib ruħu tal-iżgħar wieħed u minnu fuq l-oħrajn iġib ruħu ta' għaddej. Għax minu l-akbar, dak li jkun fuq il-mejda jew dak li jkun qiegħed jaqdi. Mhux dak li jkun fuq il-mejda, imma qiegħed fostkom, nagħmilha ta' għaddej. Intom imbagħad, intom dawk li żammejtu sħiħ miegħi fit-tiġrib kollu li ġie fuqi. U bħalma missieri ħejjassaltna għalija, hekk ukoll jiena inħejji għalikom biex tieklu u tixorbu fuq il-mejda miegħi f'saltnati u toqgħodu fuq tronijiet biex tagħmlu ħaq mit-12 tribù ta' Iżrael. Xmon, xmon, ara, ix-xitan riedkom fidejh biex jgħaddikom mill-arbiel bħal qamħ, imma jien tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Inti imbagħad meta terġa' lura għas-sewwa wettaq lil ħutek. Qallu Xmun: Mulej, jiena lest li miegħek niġi saħansitra l-ħabs, lest li nieħu l-mowt ukoll. Imma Ġesu qallu: Ngħidlek Pietru li llum qabel ma jidden is-serduq tkun ġaġ ħadd 3 darbiet li inti tafni. Imbagħad qalilhom: Naqsitkom xi ħaġa meta badkom bla borża u bla ħorġa u bla qorq? Huma weġbuh. Ma naqasna xejn. Qalilhom Ġesu: Imma issa min għandu borża jqis li joħodha miegħu u min għandu ħorġa wkoll. U min m'għandux sejf ibih il-libsa ta' fuqu u jixtri wieħed. Għaliex ngħidilkom jien ħtieġ li jseħħ fija dak li hemm miktub, jiġifieri li kien madut mal-ħżiena. Ta' bilħaq, dak li hemm miktub fuqi jseħħ. Qalulu d-dixxipli: Mulej, ara, hawn żewġ tissjuf hawnhekk. Qalilhom Ġesu: Biżżejjed. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-għolja taż-żebbuġ, u d-dixxipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom: Itolbu li ma titħlux fit-tiġrib. Imbagħad tbiegħet minnhom daqs tefa ta' ġebla u nxteħet għall-kubteħ jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Derlu anġlu mis-sema biex jagħmillu l-qalb, imma hu ħass dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob b'ħerqa akbar. L-araq sarlu bħal qtar tad-demm iċarċar sal-art. Imbagħad qam mit-talb, mar ħdejn id-dixxipli u sabhom reqdin minħabba s-swiet ta' qalb u qalilhom: Kif irqattu? Qumu itolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. Kif kien għadu jitkellem, waslet ġemma nies. Quddiem kien hemm dak li jismu Ġuda, wieħed mit-12, u dan resaq lejn Ġesu biex ibusu. Imma Ġesu qallu: Bewsa għażilt Ġuda biex titradih lil bin il-bniedem. Dawk ta' madwaru meta raw x'kien ġej qalulu: Mulej, trid x'nagħtu bis-sejf. U wieħed minnhom ta' daqqa ta' sejf lil-qaddej tal-qassis il-kbir u qatallu barra widintu l-leminija, imma Ġesu qal: Iqfu biżżejjed. U messlu widintu u fejqu. Imbagħad Ġesu qal lill-qassisin il-kbar, lill-uffiċjali tat-tempju u lix-xjuħ li ġew għalih: Qiskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf u l-bsaten? Meta kont ikun magħkom kuljum fit-tempju ma meddejtux idejkom fuqi, imma din hija s-sija tagħkom u s-seta tad-dlamijiet. Imbagħad qabdu lil Ġesu u ħaduh magħhom u daħluh fil-palazz tal-qassis il-kbir. Pietru baqa' miexi warahom mill-bogħod. Meta mbagħad qabdu n-nar f'nofs il-bitħa u nxteħtu bil-qiegħda madwaru,
Pietru mar qad bil-qiegħda f'nofshom. Imma kif kien hemm bil-qiegħda ma' ġenb in-nar, ratu waħda għaddejja, waħlet għajnejha fuq u qalet. Dan ukoll kien miegħu. Iżdu ċaħat u qalilha. Mara, anqas biss nafu. Wara ftit raħ xi ħadd ieħor u qallu. Int ukoll wieħed minnhom. Imma Pietru wieġbu. Le sieħeb minix. Għaddiet xi siegħa u raġa kien hemm ieħor li beda jisħaq u jgħid. Iva tassew, dan ukoll kien miegħu, għax dan ukoll mill-Galilija. Iżda Pietru qallu. Ma nafx intejt sieħeb. U minnu fih kif kien għadu jitkellem, is-serduk idden. U l-Mulej dar u ħares lejn Pietru. U Pietru ftakar fil-kelma li l-Mulej kien qallu. Illum, qabel ma jidden is-serduk, inti tkun ġaġħatni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki b'qalbu maqsuma. L-irġiel li kienu qegħdin iżommu lil Ġesu bdew jgħadduh biż-żuffjett u jsawtuh u għattewlu wiċċu u bdew jistaqsuh u jgħidulu. Aqta minn tajjelek din id-daqqa. U għadu jgħajruh b'ħafna kliem ieħor. Meta sebaħ, iltaqet il-ġemgħa tax-xjuħ tal-poplu, il-qassisin il-kbar u l-kittieba u ħadu lil Ġesu quddiem is-sinedriju tagħhom u qalulu. Jekk inti l-Messija, għajdilna. Iżda huwa ġibhom. Jekk ngħidilkom ma temnux. Jekk nistaqsikom ma tweġbux. Imma min issa l-qudiem bin il-bniedem ikun bil-qiegħda in-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox. U l-koll qalulu. Inti mela li ben ta' Alla? Qalilhom Ġesu. Intom stess qegħdin tgħiduh. Iva jien. U huma qalu. Xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda, għax smajnija aħna minn fommu stess. Imbagħad qamet il-ġemgħa kollha u ħaduh għand Pilatu. U bdew jakkużawh u jgħidu. Aħna sibna li dan il-bniedem qiegħed ixewwex lil ġens tagħna, li mhuwiex iħalli lil min iħallas it-taxxa lil Ċesari u li qiegħed jgħid li hu l-Messija Sultan. Pilatu staqsih u qallu. Inti s-Sultan tal-Lukt? U hu jiġbu. Inti qiegħed tgħidu. Pilatu qal lill-qassisin il-kbar u lill-kotra tan-nies. Ebda ħtija ma nsib f'dan il-bniedem. Iżdu ma baqgħu jinsistu jgħidulu. Qiegħed ixewwex lill-poplu u jgħallem fil-ludija kollha. Ibda mill-Galilija sa hawnhekk stess. Kif sama dan, Pilatu staqsa jekk dak ir-raġel kienx mill-Galilija. U meta sar jaf li hu kien min-naħa li kien jagħmel minna Erodi, batu quddiemu. Għax f'dawk il-jiem, Erodi wkoll kien Ġerusalemm. Erodi feraħ ħafna meta ra lil Ġesu, għax minn dak li kien sama fuqu kien ilu żmien jixtieq jarah, bit-tama li jara li jagħmel xi sinjal. U għamillu bosta mistoqsijiet, imma Ġesu ma wieġeb xejn. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba b'saħna kbira fuqhom għadu jakkużawh. Imma Erodi, flimkien mas-soldati tiegħu, beda jżebilħu u jgħaddih biż-żuffjett. Libsu libsa ta' kuluri l-ellex u raġabatu quddiem Pilatu. Issa Erodi u Pilatu fl-imoddi kellhom għal xulxin, imma dakinhar saru ħbieb. Pilatu sejja flimkien lill-qassisin il-kbar, il-kapijiet u l-poplu u qalilhom. Ġibtuli quddiemi lil dan il-bniedem bħala wieħed li qiegħed ixewwex lill-poplu. Ara, jiena stħarriġtu qudiemkom fuq l-akkużi li qegħdin iġġibu kontra tiegħu u ma sibt ebda ħtija fih. U anqas Erodi ma sab għax reġa' batu quddiemna. Qegħdin taraw mela li ma għamel xejn li ħaqqu l-mowt. Għalhekk nagħtih iswatu nitilqu. Iżdu ma qabdu jgħidu l-koll f'daqqa. Għatih il-mowt lil dan, itilqilna l-Barabba. Dan Barabba kienu tefgħuh il-ħabs minħabba rewwixta li kienet qamet fil-belt għax kien qatel. Pilatu billi ried jitlaq lil Ġesu, olla leħnu reġa' kellimhom, iżdu ma qabdu jgħidu aktar minnu bdew jgħidu. Salbu, salbu. Għattielet darba qalilhom. Imma dan x'għamel ħażin? Ma sibt fih ebda ħtija li ħaqqa l-mowt. Mela nagħtih iswatu nitilqu. Iżduma b'ħafna jgħat baqgħu jinsistu u jitolbu li jkun imsalleb, sakemm fl-aħħar għaddiet tagħhom. Għalhekk Pilatu qataħħa li jsir kif talbu huma. Telqilhom lil min talbu, jiġifieri lil dak li kien mitfuħ il-ħabs minħabba rewwixta u qtil,
u lil Ġesu tajulhom bħalma xtaqu. Huma u sejrin bih qabdu wieħed jixmu xmun minn Ċireni li kien ġej lura mir-raba u għabbew bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warah, fosthom kien hemm xi nisa li bdew ħabtu fuq sidirhom u jibkuh, imma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalem, mhux li jibku, iżda jibku lilkom infuskom u lil-uliedkom. Għax araw, għad jiġi żmien meta jgħidu: ħin jadik li m'għandix tfal, ħin il-ġuf li qatt ma wiled u s-sider li qatt ma redda. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji: aqgħu fuqna, u lill-għoljiet: ordmuna, għax jekk dan kollu qegħdin jagħmluh lit-zokk meta għadu aħdar, mela x'se jsir minnu meta jinxef. Kien hemm ukoll tnejn oħra, żewġ tirġiel ħatja li ħaduhom għall-mewt miegħu. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija, salbuhom hemm, lilu u lil-ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u l-ieħor fuq ix-xelluk. U Ġesu qal: Missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Imbagħad tellaw ix-xorti u qasmu ħwejġu bejniethom. Il-poplu waqaf hemm iħares waqt li l-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu u jgħidu: Salva lill-oħrajn, ħajsalva lilu nnifsu jekk danu l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien u resqu leħ, newlulu bitqares u qalulu: Jekk inti s-Sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll il-kitba li kienet tgħid: Dan huwa s-Sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu beda jgħajru jgħidlu: Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes l-ieħor ċanfru u qallu: Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tas-sew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu: Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Għal-ħabta tas-sitt siegħa weqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 siegħa għax ix-xemx iddalmet. Il-velu tas-santwarju ċarrat min-nofs. Imbagħad Ġesu għajat għajta kbira u qal: Missier, fidejk jien nerħi ruħi. U kif għalhekk ħarġet ruħu. Iċ-ċenturjun meta rax ġara beda jfaħħar lill-Alla u jgħid: Tassew li dan bniedem ġust. U n-nies kollha li kienu nġabru hemm biex jaraw, meta raw din il-ġrajja, reġgħu lura jħabtu fuq sidrhom. Dawk kollha li kienu jafuh għadu jaraw kollox mill-bogħod. Hekk ukoll xi nisa li kienu ġew warah sa minn meta kien għadu fil-Galilija. U kien hemm wieħed jismu Ġuseppi, membru tal-Kunsill, imma raġel tajjeb u ġust, li ma kienx qabel mal-membri l-oħra f'dak li ridu jagħmlu u f'dak li jagħmlu. Kien minn Arimatija, belt tal-Ludija, u kien jistenna s-saltna ta' Alla. Dan mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Niżlu mis-salib, kefnu fl-iżgħar u qiegħdu f'qabar maqtuħ fil-blat li fih kien għadu ma tqiegħed ħadd. Dakinhar kien jum it-tħejjija u s-sibt kien għoddu beda. In-nisa li kienu ġew mill-Galilja ma' Ġesu marru wara Ġuseppi u raw il-qabar u kif kienu qiegħdu l-katavru. Imbagħad reġgħu lura u ħejjew il-fwejjaħ u l-mirra
is-sibt għaddew fil-mistrieħ, skont il-preċett tal-liġi. Il-kelma tal-Mulej. Tifkira Kristu. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Il-klim ta' Ġesu assoċjat ma' twaqqif tal-misteru kbir tal-Ewkaristija huma wkoll il-kmandament li aħna nħadnu f'din il-ġimgħa qaddisa li qegħdin inniedu illum. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Da kollu li se niċċelebraw f'dawn il-jiem qaddisa hija tifkira ħajja ta' dak kollu li għamel għalina il-Mulej Ġesu. U dak kollu li għamel għalina jinġabar fil-kliem li bih iwaqqaf l-Ewkaristija. Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid b'demmi, id-demm li jixxerret għalikom. Dawn iż-żewġ verbi jridu jkunu għalina ispirazzjoni u fl-istess ħin motiv ta' gratitudni. Il-Mulej f'dawn il-jiem qiegħed ifissrinna it-tifsira profonda tal-kliem jingħata għalikom, jixxerret għalikom. Fil-kuntest ta' dawn il-kliem ta' mħabba kbira, ta' għotja totali, il-Mulej jifhem li huwa wkoll sinjal li meruħ, sinjal ta' kontradizzjoni. Għax dawn il-kliem huma mill-istess Evanġelju skont San Luqa li fihom għandna wkoll ir-rakkont tal-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju meta kellu biss 40 jum u lill-ommu Xmun il-qassis jgħidilha dan għad ikun sinjal li meruħ u lilek sejf jinfidlek ruħek. Fostant kontradizzjoni, fostant żbatija, fostant kliem aħrax ta' kundanna li jfittex bħerqa kbira, brabja kbira il-mewt ta' Ġesu, nisemmu wkoll kliem li jagħti sentenza ta' innoċenza fuq Ġesu. Fost l-ajjat tal-kapijiet tal-lut, Pilatu jinsisti jien ma nsib ebda ħtija dan ir-raġel. U l-istess kliem jirrepetihom il-ħalliel minn fuq is-salib tiegħu, il-ħalliel li aħna ngħidulu it-tajjeb. Dan m'għamel xejn ħażin. Anke ċenturjun, meta jara il-ġisem ippjagat mejjet tal-Mulej, jgħid dan kien tassew raġel ġust. Giuseppi ta' Arimatea kien wieħed mill-kapijiet, imma l-qima tiegħu fl-imkien ma' dik ta' Nikodemu tatina wkoll indikazzjoni li kien hemm ukoll fost il-kapijiet min kien jemmen fl-innoċenza radikali ta' Ġesu,
min kien jemmen li hu kienet jgħid il-verità meta insista li hu l-iben ta' Alla. Aħna u nixtarru il-klim ta' Ġesu minn fuq is-salib li jagħtina dan ir-rakkont tal-passjoni skont San Luqa, nirrealizzaw li hu vittma innoċenti isir ukoll avukat tagħna. Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Minn fuq is-salib fir-rakkont li għadna kemm smajna, Ġesu jiftaħ bieb il-ġenna lil wieħed mill-ħallilin. Tassew ngħidlek illum tkun il-ġenna miegħi. Kemm tkun ħaġa sabiħa li fit-tmiem ta' ħajjitna aħna li nittamaw fil-ħnina tal-Mulej ikonna xorti nisimgħu l-istess kliem. Illum tkun il-ġenna miegħi. I would like to greet our visitors from abroad and our English-speaking guests. I would like to share with you a very short reflection inspired by the extraordinary reading of the Passion of our Lord Jesus Christ according to Luke. In the narrative from the evangelist Luke, a number of people cry out for the condemnation of our Lord, the leaders, the people. But there are also voices that proclaim him innocent. Pilate, the thief crucified with the Lord, the centurion, they all say, this is an innocent man. Jesus is an innocent victim. In the Gospel of Luke, when he was still 40 days old, Simon in the temple tells Jesus' mother, your child will be a sign of contradiction. People will contradict him. He may be the salvation of Israel, the glory of Israel, the light of the Gentiles, but he will be contradicted. And this is what we see in the Passion narrative. Jesus is constantly rejected, condemned, killed, but he is also proclaimed innocent. And before he dies, he becomes our defender, our lawyer. He tells God, forgive them, for they do not know what they do. To the repentant thief, Jesus says, I truly tell you, today you will be with me in paradise. As we celebrate this Holy Week in remembrance of all that Jesus did for our salvation, let us pray that when our day comes, we may find him our Redeemer and our Savior, that we may hear his voice telling us, truly I tell you, today you will be with me in paradise.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu lider u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier u għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna niċċelebraw illum il-passjoni tal-Mulej Ġesu u dħul glorjus tiegħu fil-belt ta' Ġerusalem. Fiċ-ċokontana nitolbu lill-Alla biex aħna li bil-ferħ il-qajna bil-frijaj tal-palmu taż-żebbux fidejna lil Kristu is-Sultan rebbieħ. Ek nidru qudiemu meta jasal il-waqt bidejna mimlijin frott ta' emejjel tajba. Missier Qaddis, illum ibnek Ġesu brida sħiħa tela Ġerusalem biex jagħti bidu għall-passjoni tiegħu. Wassal lill-Knisja għall-ferħ tal-Eid bla tmiem. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Missier ħanin, Ġesu ġie fostna biex ikun is-Salvatur u l-feddej tagħna. Għamel li l-bnedmin kollha jkollhom is-salvazzjoni li kisbilna bil-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Missier Setan, ibnek Ġesu ġie jiġbor l-uliet li kienu mxerdin. Reġġa lura l dawk kollha li tbedu minnek u tilfu t-triq it-tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Missier Alla li jista' kollox, daħħal filena ta' dejjem lill-mejtin ħutna u saħħaħ ir-rabta tagħhom magħna bix-xirka ta' kull ġid spiritwali. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Missier it-tjieba, Ġesu ta' kotra ta' grazzja lid-dinja bil-passjoni tiegħu. Atina l-grazzi kollha li neħtieġu biex nibqgħu dejjem fidili lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Il-qattalb li qegħdin nagħmlulek illum aħna u din nagħmlu t-tifkira tal-passjoni ta' ibnek l-Aziz. U għatina li niksbu l-frott sħiħ tagħha bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa Mulej il-korla tiegħek għalina, mhux għax jistoqilna minħabba xi għemil tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U li ma kellux ħtija, oġbu ibati għal ħatja. U għal ħżiena jilqa' kundanna li ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja kiseb għalina il-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis tas-sewint Mulej u jistoqlok it-tifkir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemс sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk Mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fiħinata għalina bħal ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek Mulej aħna u namlu dan tifkira tal-Passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qawmin u tlub l-orus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, ratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niġbu l-Vert mal-mażulin tiegħek, mal-Verġini mqazza u Malla Marija, mal-Dar is-Saħħa San Giuseppe, ma' San Pawl missierna, ma' ħudna mal-Apostoli Marti B'Dariġu tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk Mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. L-qadejt jak il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Charles, l-isqof Joseph li qed jgħinu, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabet tibgħat talb u xewqat ta' dil-familja li intritta tinġabar madwarek. Għadel mis-sirħanin li lidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħedna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bejn tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem tad-dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna wridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisroqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Nitolbu. Issa li tqarbilna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċokontana Mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjeġ li nemnu, hekk ukoll bil-qawmin tiegħu għall-ħajja twassalna għall-premju li lejh aħna miexja bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom. Alla il-missier ta' kull ħnina li bil-passjoni ta' ibnu ta'kom eżempju ta' mħabba. Jatikom li taqdu lill-Alla u l-bnedmin u tiksbu d-don kbir tal-barka tiegħu. Amen. Iwassalkom għal-ħajja ta' dejjem, dilkom li temnu lil-mewt ta' Kristu, teħliskom mill-mewt ta' dejjem. Amen. Bħalma timxu fuq l-eżempju tal-umiltà ta' Kristu. Hekk il-Mulej seħibkom miegħu fil-qawmien għal-ħajja. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.